Fit-19 ta' Lulju tas-sena l-oħra, Mirabel Falzon ta' 22 sena kienet mietet traġikament fiż-żona tal-Munxar fil-limiti ta' Marsa Scala meta waqafuha xi blat mill-irdum waqt li kienet qed tgħum. Il-Gvern fi stqarrija rrefera l-inkjesta maġisterjali fil-każ u qal li ser iwettaq rakkomandazzjoni li saret mill-qorti biex ikun hemm entità waħda ċentrali li tirċievi rapporti dwar bini tal-Gvern jew privat kif ukoll swar irdumijiet jew bini abbandonat li huwa ta' periklu għall-pubbliku. Il-ħsieb wara dan u tkun tista' tittieħed azzjoni aktar malajr u jkun aktar faċli għall pubbliku biex jippreżenta rapporti urġenti dwar bini perikolus u imminenti li jaqa'. Il-Gvern irrimarka li dan ser isir bżieda mas-sistemi preżenti u mar-riforma b'saħħitha li twettqet f'din il-leġislatura dwar proprjetajiet u kostruzzjoni. Il-Gvern tena l-kondoljanzi lill-familja Falzon. Dwar l-inċident innifsu, innota li l-espert indipendenti mqabda mill-qorti saħħu li jiż-żona f'Marsa Scala msejħa l-Munxar fiha blat frammentat u instabbli fin-natura tiegħu u kienet u għada ssofri minn erożjoni naturali b'ritmu maġġel. Intqal li dan ġie konfermat minn diversi ritratti tekniċi ppreżentati fl-atti tal-inkjesta li juru li l-proċess naturali tal-erożjoni tal-kosta kompla għaddej b'ritmu aktar maġġel fl-aħħar snin tant il ħalla impatt ħażin fuq partijiet sostanzjali mill-batterija tar-reħama. Fl-istqarrija l-Gvern stilet partijiet minn dak li qalu l-esperti mqabda mill-qorti li fir-rapportaġġ ġeoloġiku spjegaw kif mal-medda ta' żmien il-qawwa tal-mewġ ħalla l-effetti tiegħu fuq il-kosta. Komplew jgħidu li l-inċident li wassal għal mewt ta' Mirabel Falzon juri l-isfidi ġeotekniċi li jeżistu tul il-kosta Maltija b'diversi huma l-fatturi li jdajfu l-blat u jikkawżaw instabilità. L-esperti qalu li f'dan il-każ il-mewġ ġiet ikkawżata minn parti bil-irdum li nqatet u waqgħet, ħaġa li qalu mhijiex ta' sorpriża meta wieħed jieħu l-kuntest sħiħ tas-sitwazzjoni ġeoloġika fl-inħawi. Il-Gvern fakkar li kmieni din is-sena sar il-qoħ f'żewġ żoni biex iwaqqaf kwalunkwe aċċess bir-riġġel għal post fejn seħħet din it-traċedja u twaħħlu wkoll sinjali li jafżaw kontra hawn fiż-żona.